Il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Miriam Dalli kitbet fuq Facebook li mhix se tkun qed titfa' n-nomina tagħha l-elezzjoni ta' mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Miriam Dalli kitbet li wara li kkunsidrat l-affarijiet kollha, iddeċidiet li ma tikkontestax għal mexxej tal-Partit Laburista. L-elezzjoni fil-Partit Laburista sabiex jinħatar mexxej ġdid se ssir f'Jannar li ġej. Dan wara li l-mexxej Laburista Joseph Muscat il-ħadd li għadda ħabbar li se jkun qed jirriżenja minn mexxej Laburista u minn Prim Ministru fl-20 ta' Jannar, bir-raġuni li tkun li hekk hemm bżonn bħalissa fil-pajjiż. Bħalissa pajjiżna jinsab fi kriżi politika minħabba l-iżviluppi li seħħew brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-involviment ta' persuni qrib Kastilja u allegatament qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-post fuq Facebook l-MP Miriam Dalli qalet li tixtieq tirringrazzja lil kull min tal-appoġġ tiegħu u ħeġġiġha biex toħroġ għal din il-kariga. L-MP Miriam Dalli kienet ikkunsidrata bħala waħda minn dawk fil-Partit Laburista li huma viċin u favorita tal-Prim Ministru Joseph Muscat u għalhekk ikomplu jikbru d-domandi għaliex ċediet issa qabel biss bdiet il-ġirja għal-leadership. Sorsi minn ġewwa l-Partit Laburista huma ddiżappuntati li Miriam Dalli fi kliemhom ġiet kostretta twarrab mit-tellieqa.